Paniku f'taslima wara li ħanut tal-ikel fi Pjazza Sant'Anna n-nar kaġun ta' Splużjoni. Min informazzjoni li għandu Net News jirriżulta li l-inċident seħħ meta lik minn ċilindru tal-Gass wassal għal splużjoni li kkawżat nar fl-istess ħanut. L-inċident seħħ għal ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar f'restorant tal-kebabs u fl-inċident weġġa raġel ta' 37 sena mit-Turkija. Rapporti qed jgħidu li r-raġel kien f'xaft meta seħħ il-lik miċ-ċilindru tal-gass u li wassal biex żviluppat fjamma li kkaġunat ħruq fit ir-raġel. Skont rapporti oħra, ir-raġel li weġġa huwa kok tal-istess ħanut. Fuq il-post, persuni li tkellmu ma' Net News irrakkuntaw kif għal-ħabta tas-sija huma semgħu xi għajjat minn ġewwa l-ħanut biex il-klijenti joħorġu jiġru l-barra. Aktar tard żviluppat is-sitwazzjoni ta' paniku b'nar illi wassal biex fuq il-post kellhom jissejħu wkoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fuq il-post marru wkoll pulizija tad-distrett illi għalqu l-entratura tal-ħanut bit-tejp tal-pulizija sakemm kollox irritorna lura għan-normal ftit tal-ħin wara.